Il-ġimgħa filgħodu sar il-funeral tal-professur Anġlu Bsajla li mitet it-tlieta li għadda fl-età ta' 81 sena. Kienu bosta l-qraba u ħbieb li mlew il-Knisja ta' Ħaż-Żabbar sabiex jagħtu l-aħħar tislima lill-professur li kien magħruf għad-diversi interventi li għamel fil-qasam tal-edukazzjoni tas-saħħa pubblika li kontribwixxa fatt ta' programmi lokali tar-radju u t-televiżjoni. Fl-omelija l-Arċipriddu Donovan Caruana sellem il-memorja tal-Prof Bsajla u qal li minkejja li kellu trobbija f'ira fejn saħan 3,000 missieru ta' 9 xhur kien eżempju ta' determinazzjoni. Ma kellu xejn iżda xorta tela l-iskaluni kollha tal-ħajja u baqa' saqa' jeħma l-art. Il-professur Anġlu huwa eżempju ta' determinazzjoni ta' bniedem li ma kellu xejn u kellu bidu batuħu f'qir imma rnexxielu jitla' l-iskaluni kollha. Tal-ħalli. Anġlu l-erf li kiseb, kien f'pajjiż ta' kien ukoll fi studji li għamel l-Ingilterra, ma sabux għalih ma' qassu ma' lokali. Ir-rabta tal-professur mar-raħal ta' Ħaż-Żabbar baqgħet sal-aħħar hekk kif huwa ndifen fiċ-ċimiterju tar-raħal. Minn barra l-preżenza ta' diversi qraba u ħbieb attendu għall-funeral ukoll uħud mill-ewwel awtoritajiet tal-pajjiż. Wara l-quddies il-funeral kompla bid-difna privata fiċ-ċimiterju ta' Ħaż-Żabbar.